Studenti żgħażagħ Maltin ħadmu skulturi magħmula miċ-ċikkulata bit-tema tal-Art. Bajt tal-Art imżejna b'mod mill-isbaħ li kważi tiġi ħasra meta tiftakar li jridu jitfarku biex jittieklu. Kif tidħol fis-sala fejn jinsabu dawn l-iskulturi, is-sensi jinfetħu hekk kif l-għajnejn jitpaxxew biżbuħija tax-xogħol artistiku u l-imnifsejn jimtlew bir-riħa ħelwa taċ-ċikkulata. Studenti tal-Higher National Diploma fiħdan dan l-istitut ħadmu fuq dawn l-iskulturi fl-aħħar ġimgħat u issa jistgħu jitgawdew minn dawk kollha li jżuru l-istitut li jinsab f'Ħalluqa. L-istudenti ħadmu fi gruppi biex ħolqu dawn il-kreazzjonijiet artistiċi u kulinarji. Ix-xogħol kien parti minn proġett li ħadmu fuqu dawn l-istudenti żgħażagħ li qed jistudjaw l-arti kulinarja fiħdan dan l-istitut. Ix-xogħol dettaljat kien maħdum kemm b'forom maħluqa apposta kif ukoll permezz ta' xogħol fin ferm maħdum bl-idejn b'kapaċità kbira u ħafna paċenzja. Membri tal-pubbliku li jixtiequ jaraw dan ix-xogħol jistgħu jagħmlu dan billi jżuru l-Istitut tal-Istudji fit-Turiżmu fl-Ajruport Antik f'Ħalluqa.